Sa wissu se toħroġ u tiġi implementata direttiva ta' bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Ek sostna l-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali Carmelo Abela f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għall-uliedna. Il-Ministru Abela qal li huwa Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u x-xogħol id-DIR li qed jaħdem fuq din id-direttiva. Huwa semma li l-Ministeru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru wettaq 87% tal-wediet fil-manifest ta' din il-leġislatura. Carmelo Abela semma numru ta' miżuri li tħabbru waqt il-budget għas-sena d-dieħla. Fosthom il-ħlas doppju fil-jum tal-ħadd tal-ħaddiema li jaħdmu mal-kontrattur u li jipprovdu xogħol lill-Gvern. Permezz ta' din il-miżura li tammonta għal 5 miljun euro se jittiebu l-kondizzjonijiet tal-ħaddiema. Hawnhekk qed nitkellmu kif il-Gvern bil-fatti qed ikompli jiġġieled lix-xogħol prekarju, ħaddieħor kien ħoloq ix-xogħol prekarju, aħna dan ix-xogħol prekarju qed nikkumbattuh bil-fatti. Il-Ministru Abela nota kif Gvern Laburista rat il-festi pubbliċi kollha li jiġu fit-tmiem il-ġimgħa f'żieda fi franka għal ħaddiema. Id-Dipartiment flimkien max-xogħol li kellu ħabba pandemija li żdied mhux ħażin, però kompla jagħmel numru ta' ħidmiet oħrajn fejn għandhom xaqsmu pereżempju spezzjonijiet biex jaraw li l-postijiet tax-xogħol huma il-lajn ma' liġijiet tagħna u nserħu rasna kemm jista' jkun li l-ħaddiema huma protetti. Id-DIR ser ikun qed jippubblika ktieb dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol f'pajjiżna u li ser ikun maħruġ b'diversi lingwi. Il-Ministru Carmelo Abela spjega wkoll dwar l-allowance għall-għoli tal-ħajja, il-kola, li bħalissa qed issir ħidma biex il-mekkaniżmu li kien ġie żviluppat fil-bidu tad-disajnijiet isir tibdil li rifletti ir-realtajiet tal-lum. Għalhekk, permezz ta' dan l-aġġustament ser ikun qed jgħin familji l-aktar fil-bżonn biex tissaħħaħ il-mobilità soċjali u protezzjoni għal min huwa l-aktar vulnerabbli. Il-Ministru semma taqsima tal-privatizzazzjoni fejn fost oħrajn għadha diskussjoni għal proġetti tal-White Rocks u l-Palazz ta' Selmun.